fis-sema, kull fil-ħodu bloħla l-sien. Ja mulejja niżlik ħajr, għaliex int tal-ħajja s-sit. Fik is-seta, fik il-ħniena, int fawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġmana hawnhekk dalodu f'dan is-santwarju ħażiż tal-Madonna ta' Pidu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqassa mhux bħala drawwa imma bħala imħabba, b'imħabba. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew naħarfu ħtijietna u nitolbu l-maħfra tagħhom. Illum fid-djoċesi tagħna qegħdin niċċelebraw it-tifkira tal-Bejatu Papa Piju IX li kien il-fundatur tad-djoċesi tagħna. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ tal-familji Vella u Debrinkat. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tgħidx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffrilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti qiegħed lil Papa Bejatu Piju IX fuq il-poplu kollu tiegħek biex jagħmillu l-ġejt bil-kelma u l-eżempju. Bit-talb tiegħu ħares lir-rajja tal-Knisja u l-imrieħel u l-merħliet tiegħek li afdajt f'idejhom u mexxihom fit-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalli mill-ewwel ktieb ta' Slatin. F'dak iż-żmien mar is-Sultan Salamun f'Gibon joffri s-sagrifiċċji hemm għax fost is-santwarji dak kien l-aqwa wieħed. Salamun offra 1000 offerta ta' ħruq fuq dak l-artal. F'Gibon il-mulej der il-Salamun fil-ħolm bil-lejl. Itlobni x'nagħtik, qallu Alla. U wieġbu Salamun, inti u rejt tieba kbira mal-qaddej tiegħek David missieri, tal-li hu mexa quddiemek bil-fedeltà u bil-qdusija u bl-onestà miegħek. Għadek sallum turieħ din it-tieba kbira tiegħek, int li ħallejt il-wieħed minn uliedu jieħu postu illum fuq it-tron tiegħu. Bekk issa mulej Alla tiegħi li qaddej tiegħek għadek kemm ketni sultan flok David missieri. Iżda jiena għadni dakxejn ta' żagħżugħ bla ma naf mnejn għandi ngħaddi. Il-qaddej tiegħek sab ruħu f'nofs dan il-poplu li jien tażilt. Poplu hekk kotran li ħadd ma jista' jgħoddu jew iqisu. Għati għalhekk il-qaddej tiegħek moħħ ħafif biex jifhem, biex jista' jmexxi il-poplu tiegħek u jaraf it-tajjeb mill-ħażin. Għax inkella min jasal biex imexxih dan il-poplu tiegħek ta' kotra kbira? Il-mulej ħagost li Salamun talab dil ħaġa. Għalhekk qallu Alla, la darba tlabt din il-ħaġa u ma tlabtnix omor twil, jew għana jew il-ħajja tal-edewwa tiegħek? Iva, tal-li tlabt li taraf tifhem kif għandek tmexxi, hawn jien se nagħmel kif qed int. Qed nagħtik muħaref u għaqli, hekk li ħadd qablek ma kien hawn bħalek u anqas warajk ma jkun hawn. U imkar dak li ma tlabtnix se nagħtihulek, sew ġid, sew glorja, hekk li ma jkun hawn qatt sultan ieħor bħalek.
il-kelma tal-mulej inroddu ħajri l-Alla. Salm responsorjali, mulej għallimni il-kmandamenti tiegħek. Mulej għallimni il-kmandamenti tiegħek. Kif jista' żagħżugħ jimxi safi fit-triqtu billi ħares il-kelma tiegħek, b'qalbi kollha jiena nfittxek, tħallinix nitbiet mill-kmandamenti tiegħek, mulej għallimni il-kmandamenti tiegħek. Jien żammejt kelmtek f'qalbi biex ma nidneb qatt kontrik, imbierek int mulej għallimni il-kmandamenti tiegħek, mulej għallimni il-kmandamenti tiegħek. B'xoftejja jiena nxandar id-digriti kollha ta' fommok, nifraħ fit-trek tal-preċetti tiegħek, dak skieku kelli il-għana kollu, mulej għallimni il-kmandamenti tiegħek. Alleluja, alleluja, alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jien narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien l-apostli reġgħu ġew ħdejn Ġesu u qalulu kull ma kienu għamlu u għalmu. U qalilhom: ejjew miegħi intom biss weħedkom f'xi post imwarrab u strieħu ftit. Għax tassew kien hemm ħafna nies ġejjin u sejrin, u anqas żmien biex jieklu ma kienu jħallulhom. Marru mela bid-dajsa weħidhom lejn post imwarrab. Imma n-nies rawhom sejrin. Kienu ħafna dawk li għalfuhom u telqu jiġdu lejn bil-mixej nies mill-bliet kollha u waslu qabilhom. Xi niżellat mid-dajsa ra kotra kbira ta' nies u tħassaru għax kienu qishom naċ bla m'għandhom raj u qabad jgħallimhom ħafna ħwejjeġ. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kultant nattendu għal funzjonijiet tal-Knisja, nieħdu sehem fil-quddiesa. Imma kieku l-mulej illum jgħidlek x'tixtieq inti, x'tixtieq? Tixtieq ħafna affarijiet, imma kieku l-aktar ħaġa importanti x'inhi għalik? Jista' jiġrilna kultant li naħsbu f'affarijiet vagi, affarijiet astratti, affarijiet in ġenerali. Ara llum l-ewwel lezzjoni li smajna. Salamon ħajitlob xi ħaġa lill-Alla. Alla jgħidu xi trid nagħtik. Din l-ewwel lezzjoni hija interessanti ħafna għaliex spiċċa r-renju ta' David li kien ikkonċentrat fuq ġlied, fuq gwerer, fuq rebħiet. U issa jibda Salamon, ir-renju ta' Salamon li huwa aktar kwiet, aktar tranquil. M'għandux dak il-ħafna kontrasti, dak il-ħafna gwerer, dak il-ħafna. Imma qiegħed ikkonċentrat fuq l-organizzazzjoni tal-poplu. Alla jistaqsi l-Salamon jgħidlu itlobni x'nagħtik. X'trid inti? X'għandek f'qalbek? X'inhu importanti l-aktar għalik? Itlobni. U Salamon ma jitlobx, ma nafx, xi ħaġa tad-dinja l-oħra, ma jitlobx flus, ma jitlobx il-qeda tal-edewwa, ma jitlobx. Le, jitlob l-għaqal u l-elf biex imexxi il-poplu afdat fidejh. Dan Salamon kien għadu daqsxejn ta' żagħżugħ. Tajjeb. Kien għadu inespert fl-amministrazzjoni tal-poplu, kienet l-ewwel esperjenza tiegħu, isib ruħu qed imexxi l-poplu ta' Iżrael li mhux faċli, qatt ma kien faċli. Tajjeb.
Allura jitlob minn Alla dan id-dawl u l-għaqal id-disċerniment ngħidulu, id-disċerniment biex imexxi lil dan il-poplu. Ara kemm għamel ħaġa tajba. Meta qed jitlob dan id-dawl, dan l-għaqal, dan id-disċerniment minn Alla, qiegħed jaraf li l-poplu mhux tiegħu, mhux proprjetà tiegħu, kultant kemm nisbaljaw f'dil ħaġa aħna. Il-familja tiegħi, u l-għedi tiegħi, il-poplu, l-pajjiż tiegħi, u tiegħek xejn. M'għandek xejn f'idejk inti. Dak huma kollha ta' Alla afdati f'idejna. Daqshekk. It-tfal tiegħek huma ta' Alla mhux tiegħek. Huma ta' Alla afdati f'idejk. Il-pajjiż mhux ta' erba' min-nies. U il-pajjiż huwa ta' Alla afdat temporanjament f'idejn ftit minn nies. Kemm ninsewa dil-ħaġa. Kemm għamel tajjeb Salamun li talab lil Alla dan l-għaqal biex il-poplu li fdalu f'idejh imexxih skont ir-rieda tiegħu. Jekk nagħmlu rieda tagħna nagħmlu ħafna bużullotti u ħafna tgerfejx u ħafna tkissejr. Aħna rridu nfittxu ir-rieda ta' dik importanti. Is-selta tal-Vanġelu tal-lum. Ġesu wkoll hawnhekk San Mark qiegħed jibda qisu sezzjoni ġdida fil-Vanġelu. Ġesu beda l-ħajja pubblika tiegħu, għamel mirakli, keċċa xjaten, fejjaq ħafna nies. Issa San Mark jippreżentana lil Ġesu ħajibda sezzjoni ġdida ngħidulha s-sezzjoni tal-ħobs. Is-sezzjoni tal-ħobs isiru ħafna mirakli ta' tkattir tal-ħobs, jitkellem Ġesu diversi drabi fuq il-ħobs, u hawnhekk għandna l-introduzzjoni. L-ewwel ħaġa Ġesu jaqbad il dawn id-dixxiepli u jieħodhom irtejr. Ara, irtejr. Ejjew miegħi intom biss weħidkom f'xi post imwarrab u strieħu ftit. Din tal-irtejr interessanti għaliex l-irtejr jenna nażlu dak li huwa importanti minn dak li huwa inqas importanti. Fl-irtejr wieħed jista' jinżel ftit fil-fond ta' qalbu u jara x'għandu u xi jgħid. Hawnhu l-irtejr ara. Kemm ħaġa sabiħa li kultant nieqfu ftit mill-ġirja tal-ħajja. Kemm ħaġa sabiħa li nħallu lil-mulej idawwal il-ħajja tagħna. U Ġesu jieħu dawn in-nies, dawn id-dixxiepli fl-irtejr biex jaraw ftit x'inhuma jagħmlu, kif suppost jagħmlu, x'naf jien. Imma n-nies rawhom u ma jiġdu warajhom. X'inniżlu l-art mid-dajsa ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom Ġesu. Ġesu jitħassar lin-nies. Kienet din il-ħasra li ġabet il-liben tal-Alla fostna. Alla jitħassarna. Aħna li ħafna drabi għal ġol ħajt. Jitħassarna Ġesu. U x'jagħmel? Jgħallem. Ġesu jgħallem biex dak li jkun isib is-sens sħiħ ta' ħajtu. Dan hu it-tagħlim. Biex jara fir-rieda t'Alla u jwettaqha. Ħanija hawnhekk. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira tal-Beatu Papa Piju IX. Dan twieled ħdejna ankora n-naħa ta' fuq tal-Italja fil-sena 1792. L-ewwel intbagħat nunzju fl-Amerika t'isfel, imbagħad laħaq arċisqof u laħaq kardinal u laħaq papa. Kien l-aktar, kien id-disa wild fil-familja, dakinhar, badejt li l-lum. Tajjeb. Il-pontifikat tiegħu kien l-aktar
Dan fuq 31 sena Papa, fuq 31 sena. Kellu pontifikat imqalleb ħafna, kien żmien ta' taqlid fil-Knisja u fis-soċjetà, anke fl-Italja stess. Kien eżiljat mar kellu jaħrab lejn Geta f'mument minnu. Kien il-Papa li waqqaf id-djoċesi ta' Għawdex fl-1864, 100 sena qabel l-indipendenza ta' Malta. 100 sena qabel l-indipendenza ta' Malta. Sa dak iż-żmien Malta u Għawdex kienu djoċesi waħda. U l-isqof naturalment kien joqgħod Malta biex jiġi Għawdex ried ħafna ċerimonji u ħafna diffikultajiet, dakna ma kienx hemm mezzi ta' trasport komdi. Tajjeb, allura l-isqof kien jiġi kull mitqamar ngħidu. Tajjeb. U dan il-Papa Bejatu Piju IX laqa talba tal-Ħawċejn, kien ilhom jitolbu ħafna biex Għawdex isir djoċesi għalih fl-1864 kifet. Nitolbu dan qaddis Papa Piju IX biex ikompli jħares lejn id-djoċesi tagħna u lejn il-Knisja. Ħut jeżis il-Mulej Ġesu jiġborna flimkien madwaru biex bħalma għamel mad-dixxiepli ifissrilna l-Iskrittura u jaqsmilna l-ħobs. Nitolbuh iressaq quddiem Alla l-missier dawn it-talbiet tagħna. Sabiex il-Knisja ma tiġaqgħod nieqsa minn missjonarja qalbiena li jmorru jwasslu l-Evanġelju lill-popli kollha nitolbu. Sabiex il-mexxejja tad-dinja fil-ħidma tagħhom b'risq il-ġnus ifittxu l-verità u jwettquha nitolbu. Sabiex daw kollha li qegħdin ibatu jiddawlu mill-kelma tiegħek lis-salva nitolbu. Sabiex aħna wkoll hawn miġbura nagħlfuk fl-Iskrittura u fil-qsim tal-ħobs u nborru ħerqana inwassluk lil ħutna nitolbu. Nitolbuk Mulej għalina l-koll ġejna din l-Ewkaristija tina li nkunu dixxiepli fidili tal-kelma tiegħek nitolbu. Nitolbuk Mulej għal-mexxejja tal-pajjiżi Salamon jagħtina eżempju kbir biex jarfu li l-soċjetà, l-komunità tal-bnedmejn mhix tagħhom, proprjetà tagħhom, imma huma ta' Alla u għandna niddirizzawhom lejn Alla nitolbu. Nitolbuk Mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għallunna biex nitolbu għalihom jew weddihom it-talb tagħna. Nitolbu mod speċjali għal dawk li llum se jżuru dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu. Nitolbu għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbuk Mulej għal paċi fid-dinja, Mulej ħenna għalina dawwa lill-mexxejja tal-pajjiżi fakkarhom li huma rappreżentanti tiegħek biex ifittxu l-ġid tal-popli, mhux jiżvijawh, mhux jitfgħuh il-baħar, mhux jaqlew il-gwerra u l-inkwiet. Tajjeb, għatihom id-dawl biex xarfu t-toroq tal-paċi u mhux tal-gwerra nitolbu. Għal-membri mejtin tal-familja Vella u Debrinkat biex tinsaħ ħtijiethom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Mulej inti r-raj tagħna u aħna n-nax tiegħek, semmalna leħnek u mexxina warajk lejn il-merat ta' dejjem. Inberkuk u nsebħuk issa u għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bjerek il-Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tribiet iktar tal-ħobs qegħdin joffru. Frott tal-arti xogħol tal-ħidem mill-nisa ħobs
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutarkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir fit-tifkira tal-Beatu Papa Piju IX. Qalbna qawwija li bit-talb tiegħu neħilsu minn kull deni issa u għalli ġej bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr bi Kristu siedna. Għax biex timla bil-feħl il-Knisja tiegħek fit-tifkira tal-Beatu Papa Piju IX, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-ħerb bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċitu. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li tlaħaq il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, jinħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċukun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-familjari Vella u Debrinkat li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, mal-Beatu Papa Piju IX, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna
u ridna nagħmlu liben talla għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk dafrar. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi, la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għadħajr id-dinja dan il-ġisem u d-dem għat-testijak. Eħlisni meħtijiet kollha u minn kull ħażen. Żommi dejjem fidejk l-mandamenti tiegħek. Tħallina qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħares.
Inu bil-wieqfa u ngħidu flimkien ir-ringrazzjament wara tqarbejn. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qani, biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, it-qalbina li għamilna iżżomm ħajfina dak in-nar ta' mħabba li bih tħeġġeġ il-Papa Beatu San Piju IX biex jingħata bla għeda għal ġid tal-Knisja tiegħek. Bi Kristu siedna ħanejdu dawk it-tlieta famarijiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju. Nitolbu skont l-intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u nitolbu għal dawk il-persuni li nixtiequ niftakru fihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nfakkurkom li llum se jsir is-seminar dwar il-pjaga il-moħbija kif imxandra minn Franġis Portelli. Matul din il-ġimgħa ċċelebrajna il-100 sena mill-mewt tiegħu, mitfun f'dil kappella ta' hawnhekk flimkien ma' Karni Grima. Kien dak li xerret id-devozzjoni, il-Madonna stednitu biex ixerret id-devozzjoni lejn il-pjaga l-moħbija ta' Ġesu. Tajjeb, forsi warrabnija xi ftit, insennija xi ftit. Illejla se jsir seminar apposta fuq dan id-diskors, fuq din il-pjaga l-moħbija. Tajjeb, ħajsir fit-3:30 illejla fis-sala taħt it-suntier hawnhekk ta' Pinu. Jibda Monsignor Isqof, imbagħad ikun hemm spjegazzjoni mir-rettur. Tajjeb, ħaġa sabiħa dak li jkun jista' jattendi, ħaġa sabiħa ħafna. Tajjeb, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.